Is-suġġett tal-lum jolqot il-ħafna familji u anke tfal. Qed nirreferi għal disleksja. U miegħi għandi lil Carmen Muscat li hija l-President ta' l-Assoċjazzjoni Maltija li tajn il-diversi persuni kemm tfal, adulti, anke anzjani li għandhom din il-kundizzjoni. Carmen, ningrazzjak li ġejt magħna dan is-suġġett jiena kif taf kemm il-darba tkellimna jien u inti. Carmen, ħanibdew minn da. Kemm f'Malta naf li m'hawnx reġistru għad imma tassumi li hawn persuni li għandhom din il-kundizzjoni. Eżatt, kif għadt inti qatt m'hawnx studju nazzjonali. Nafu li hawn bżonn imma qatt m'hawnx, però internazzjonali ir-riċerka tajt li 10% li huma bil-profil ta' disleksja biss, li 5% minnhom huma serji, każijiet serji ta' disleksja, x'aħna nafu li mhux kollha jkunu l-istess. Però jekk imbagħad nidħlu fin-neurodiversità, għax inti għandek min ikollu il-profil ta' disleksja jista' jkollu awtiżmu, jista' jkollu ADHD, jista' jkollu dyspraxia, ġifi ma tkunx id-disleksja waħda, hemmhekk titla' sa 20%. ċifra għolja. Ħafna. Issa qatt m'għandniex, mela qegħdin ngħidu qatt m'għandniex indikazzjoni, m'għandniex riċerka, ma saritx riċerka studju f'Malta, però jekk tidħol fil-klassi tara, fil-klassijiet tarahom, da żmien l-essisem fil-klassi ġifi forsi naraw għal 20% ħafna. Ok, fil-fatt tidħol u tara, titkellem mal-allima u jgħidulek. Da żmien il-klassi m'għadix klassi jidrilhom huma kif kienet qabel, issa hemm kienu ta' wkoll, hemm kienu, imma ma kienx hawn dak l-għarfien. Allura kollha kienu jaqgħu taħt il-keffa ta' ma jridux jitgħallmu. Carmen, l-aħħar li kellimtek kellna qed niftakar il-Puse fi programm ieħor u kien qal li inti għamilt mela inti teżaminhom għal-disleksja. Spjegali ftit. Le, ifhem jiena personali għallima u nispeċjalizza fid-disleksja. Bil-forsi rridu nagħmlu ċertu assessjar biex tkun taf fejn huma. U kemm ilek inti tassessjar? Jiena l-iżjed nejn nikkowċja l-iżjed ġifieri li tajt billi nassessjaw hekk. Imma ir-rapport huwa importanti għal kull għalliema għax trid timxi miegħu. Jiena fil-fatt founder member tal-association minn 1985 ilna li konna bdejna, ġifieri qed nagħtina indikazzjoni. Fuq 40 sena. Ara kemm ilu fejn anke qabel jiena kont minn għalija li dawn għandhom diffikultajiet mal-kelma disleksja qatt ma konna smajnija, qatt ma konna smajna biha. Malta xejn. U lanqas ġifim minnar ma naqsilhom xejn l-education psychologist, qasuba ma kienu jafu. Ġifieri inti minn taħtek għaddew ta' tfal illi ġew assessjati. U kemm jieħu dan l-eżami? L-assessjar, obviously, matul iż-żmien inbidel ukoll u ġie formalizzat u kollox, imma jiddependi, però ġeneralment imorru iżjed minn darba jista' jagħmlu xi ħadd bħali li ġifieri tispeċjalizza fid-disleksja jew inkella jkun education psychologist ukoll u għandhom vantaġġ għax l-education psychologist jekk jiġi għandi mbagħad ikun għad baqalu li jagħmel l-IQ test. L-IQ test huwa xi ħaġa li jagħmlu l-education psychologist u tagħmlu qisu darba. Kurżità, jekk illum qed jismana xi ħadd u qed jissuspetta li għandu xi wilt xi tifel jew tifla illi jista' jkun tajt forsi għandha d-disleksja. Illum hemm xi servizz min-naħa tal-edukazzjoni jew titmur fil-privat? Ifhem, iva u le. Servizz hemm. Però imbagħad tispiċċa bħal dejjem li hemm lista twila, queue twil u trid tistenna forse ħafna. Biex ikollok id-dijanjosi qed tajt ġifieri? Biex ikollok id-dijanjosi. Però qabel hemm ukoll servizzi li jmorru fl-iskejjel f'ċertu snin, year 3 pereżempju jew year 4, u jagħmlu tip pereżempju għax inti għandek l-iskejjel tal-Knisja, għandek tal-privat u għandek tal-Istat. Dejjem ikun hemm dik is-sena fejn jippruvaw jaraw jekk joħorġu xi tfal li għandhom
tendenzi li jaħsbu li jistgħu jkunu. Mela dak huwa l-ewwel stage, imbagħad jekk jaraw li allura jirreferuhom biex jiġu assessjati. Huma min iridu jitkellmu l-ġenituri ngħidu għandhom diffikultà jew jaħsibijiet. Jiena dejjem ngħid li l-ewwel trid titkellem mal-iskola li tipprova titkellem jekk mhux diġà ħarġet mill-għalliema li javviċinaw huma u jgħidu li forsi hawnhekk qed ibati jiżjed forsi u affarijiet hekk. U inti trid tibda minn hemmhekk, kieku jiena dejjem ngħidilhom tkellmu mal-għalliema, tkellmu mal-heads tal-iskola. Għax propja huma jridu jirreferu, issa fl-iskejjel jista' jkun hemm dik il-persuna li hija responsabbli għal dawn il-profili, ġifi l-INCO, l-Inclusive Education Coordinator, li tista' tkun hi wkoll jekk ikun. U dan ikun f'kull skola, jew inkella iduru diversi skejjel. Per eżempju, fil-privat ikun hemm ġeneralment f'kull skola imma f'tal-istat u tal-Knisja jkollhom numru li iduru hekk. Imma is-servizz hemm qiegħed. Issa imbagħad li jeħlu li jekk il-problema tkun il-ġenituri jkunu jafu li dan l-isfidi huma kbar. U ma jkunux iridu jistennew li imissom biex jgħidulhom mhux vera biex jiġu assessjati imbagħad jiġifieri dan l-ewwel screening qisu qed tipprova tieħu idea jekk hemmx ċans jekk qed imbagħad ħajsir iżjed jiġieli jmorru privat u mhux ġieli jmorru ħafna privat. Nitkellmu fuq id-disleksja ħafna drabi qisu hemm xi problema kbira fis-sens sfidi hemm, però kif naraw minn diversi persuni li intervistajna fosthom Ian il-parti mit-tim ta' TVAM, per eżempju, għandna il-George il-Pusè, u tant nies oħra li huma persuni li għandhom id-disleksja imma irnexxew ħafna. Ma jfissirx li għax għandek id-disleksja inti għandek nuqqas ta' ħiliet mentali, ma assolutament xejn. Jiena huma stess għalmuni li il-moħħ bħal qisu biex nagħmluha naqra iktar sempliċi, wired b'mod differenti. Bil-fatt pereżempju Ian jeċċella ħafna fit-teknoloġija illi mhux jgħaddini u jdaħħalni mill-but u jerġa' joħroġni. Il-Pusè, ovvjament, fil-mużika, ġifieri l-kreattività. Il-kreattività toħroġ. Ġifieri nixtieq li twasslu dan il-messaġġ inti bħala l-President li meta jkollkom ulied li għandhom id-disleksja ma jfissirx li mhux anzi tidu tiskopru x'inhuma l-ħiliet tagħhom kbar illi bihom ħajpaxxu lilek u se jpaxxu lis-soċjetà. Dejjem ara rridu nagħmluha ftit ċara xi kultant ikun hemm ġenituri li jgħidu mhux inbilli toqgħodu semmu dawn jirnexxu, speċi mhux kollha. Il-fattu li inti id-disleksja hija diffikultà biex titgħallem tikteb u taqra u kif tipproċessa l-informazzjoni. U m'għandax taqsam mal-intelligenza, ġifieri l-intelligenza hija l-istess mela jekk kont inti intelligenti ħafna, ġifieri ma nafx jekk neħdu il-100, jekk tkun 130 tkun tajjeb ħafna, tifhem bad tista' tkun 90 xorta tajjeb. Ma l-average, imma mbagħad jibdew niżlin ukoll xi kultant u vera jinżlu bil-70. Ġifieri dik ħatibqa' l-istess u xorta tista' tkun ikollok il-profil tad-disleksja. Ovvjament ċertu ġenituri jibdew jgħidu għax intom toqgħodu dejjem tfaħru speċi u semmu dan l-affarijiet vera u nsemmu ħafna Malta u nsemmu ħafna barra. Ir-raġuni li nagħmluha kif għamilt inti wkoll huwa biex ninkoraġġixxu u nuru li din mhijiex xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-intelligenza li jekk inti dyslexic speċi m'intix intelligenti, però il-maġġoranza tat-tfal ibatu li jaħasra dispjaċir kbir ngħidha li jridu jgħaddu minn din it-tbatija meta jkunu l-iskola,
għalek importanti kif dejjem tistaqsini inti speċi kif ma nafux kemm għandna Malta u ġvera li hemm bżonn nisni. Dak il-arlaw għadna fejn konna fuq ir-reġistru mela nisperaw li dan ir-reġistru li kif qed tajt inti mhux biss għal persuni bid-disleksja ma kont qed semmi sfidi oħra li xi drabi persuna jkollu hemm ukoll barra disleksja jgħidula diskalkula dik intom tirrappreżentawha wkoll. Kollu fil-fatt issa qegħdin naħdmu biex ikollna website professjonali u se nbidlu l-logo wkoll u ħandaħlu d-diskalkulja wkoll. Proset. Dik kienet Carmen, min irid jagħmel kuntatt magħkom fuq il-Facebook tagħkom? Iva fuq il-Facebook Malta Dyslexia Association so jitru jekk iridu jċemplu 9980-7691. 9980-7691, tiftakarta. Għaxbukura kondensija. Dik kienet Carmen Muscat, il-president tal-Assoċjazzjoni tad-Disleksja f'Malta u kif qaleti tistgħu anke tagħmlu kuntatt permezz ta' Facebook. Grazzi li kontu magħna. Grazzi.